Xi darba f'Malta kellna separazzjoni tal-poter u sistema effettiva li tiddefinixxi dak li hu tajjeb u dak li huwa ħażin. Iżda dan m'għadux il-każ. L-istituzzjonijiet f'pajjiżna qed jikrollaw. Kien dan il-ħsieb tal-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija fit-Talking Point ippubblikat il-ħamis fil-ġurnal Times of Malta, fejn sostna li l-poter illum il-ġurnata huwa konċentrat f'idejn il-Prim Ministru Joseph Muscat li b'mod manipulattiv qed jassumi il-kontroll tal-istituzzjonijiet kollha. Ħaġa li qed tiġi innutata minn għadd kbir ta' esperti barranin, inkluż f'rapporti bħal dawk tal-Greco u l-Kummissjoni Venezja. Adrian Delija insista li l-oppożizzjoni mhux se tkun parteċipi miż-żarmar sistematiku tal-kredenzjali demokratiċi tal-pajjiż. Huwa qal li l-oppożizzjoni mhux se tieħu sehem f'logħba li fiha jibbenefikaw biss il-ftit tal-qalba fejn ma jkunx imħares interess nazzjonali. Kien għalhekk li l-ġimgħa l-oħra iż-żewġ deputati tal-Oppożizzjoni Marta Sportelli u Ryan Kallus irriżenjaw mill-Awtorità tal-Ippjanar u mill-Bord tal-Awtorità tal-Artijiet. Adrian Delija fakkar kif pożizzjonijiet eżekuttivi fis-settur pubbliku il-Gvern ħassib li jpoġġi nies li jafda sabiex jobdu l-ordnijiet min-naħa tal-Gvern. Bħal fil-każ tal-Kummissarju tal-Pulizija li jaġixxi biss meta jingħata istruzzjonijiet minn Kastilja u każijiet ċari ta' korruzzjoni ma ġewx investigati minħabba li dawk involuti kienu nies viċin il-Gvern. Dan fil-waqt li 16 minn 17 il-persuna appuntati fil-ġudikatura huma kollha nies qrib il-Partit Laburista. Bil-korp tal-Pulizija bl-Avukat Ġenerali u rati maħkuma mill-Gvern sostna l-kap tal-Partit Nazzjonalista dawk fil-poter huma dejjem aġevolati. Adrian Delija qal li pajjiżna spiċċa reġa' qed jiġġieled għall-indipendenza. Din id-darba mhux minn gvern kolonjali, iżda minn gvern li ħataf l-istituzzjonijiet taħt idejh.